Matul il-jum tal-ġimgħa, il-Prim Ministru Robert Abela kompla jattendi għal summit speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell li kien maqsum fuq jumej. F'dan is-summit ġiet diskussa s-sitwazzjoni fil-Lvant tal-Mediterran, speċjalment is-sitwazzjoni mat-Turkija. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq kif l-Unjoni Ewropea m'għandix biss tħares lejn biċċa mill-Mediterran, iżda lejn il-Mediterran wieħed għaliex dan jaffettwa lil pajjiżi kollha li jmissu miegħu. Aħna l-punt li wassalna kien ejja nħarsu lejn id-diffikultajiet kollha li hemm fil-Mediterran u l-messaġġ mhux wieħed ta' sanzjonijiet li nagħmlu sanzjonijiet fuq it-Turkija, ma nwasslu messaġġ li bil-paċi, bid-dialogu toħloq l-istabilità, bl-istabilità toħloq issolvi d-diffikultajiet illi hemm iktar milli sanzjonijiet nemmnu fit-triq tal-paċi u ta' dialog. F'dan is-summit, is-27 mexxejt Ewropew qablu li għandu jkun hemm il-ħtieġa li s-suq waħdini madwar l-Unjoni Ewropea jerġa' jmur għal-normal wara li dan ġie affettwat minn pandemija tal-COVID-19. Il-mexxej Ewropej qablu li s-suq waħdini jibbaża aktar fuq id-dimensjoni diġitali sabiex tissaħħaħ il-kompetittività globali. Fi kliem il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal li dan tal-lum kien pass importanti l qudiem. We agreed formally our conclusions on the digital and single market. This is a very strong signal. This is a very important step that we are making today. Dwar is-sitwazzjoni preżenti fil-Belarus, il-mexxej Ewropej qablu li għandhom jimponu sanzjonijiet fuq 40 persuna li huma responsabbli mir-repressjoni li hemm f'dan il-pajjiż. Dwar is-sitwazzjoni fir-reġjun ta' Nagorno-Karabakh qablu li għandu jkun hemm diskussjonijiet dwar paċi f'dan ir-reġjun. F'dan is-summit, il-President tal-Kunsill Ewropew ressa l-qoddim l-aġenda li se jkunu qed jiddiskutu sa nofs is-sena d-dieħla. Intant il-ġimgħa filgħodu l-Prim Ministru Abela ltaqa' man-negozjatur ewlieni tal-Unjoni Ewropea fil-ftehim wara Brexit, Michel Barnier. Fit-tweet il-Prim Ministru sostna fuq l-importanza li jkun hemm relazzjoni tajba bejn żewġ partijiet bilan li jiġu salvagwati l-interessi tal-Unjoni Ewropea fi Brexit. Filgħodu wkoll il-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' mal-Kummissarju Ewropew Helena Dalli. F'din il-laqa, il-Prim Ministru Malti ringrazzja lil Dalli tax-xogħol tajjeb li qed tagħmel fil-Kummissjoni Ewropea fil-qasam tal-ugwaljanza.